Il-Gvern Laburista qed jibqa' jkaxkar saqajn sabiex pajjiżna jkollu inċineratur, weda li l-assir għal snin sħaħ iżda s'issa għadu ma sar xejn dwar dan. Mhux tal-lijek tal-li l-kelma inċineratur qasbis tissemma mqar darba li darba fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista għas-sena 2022. B'differenza l-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jappella l-Gvern biex ikun parzjali jassigura li jkun hemm tender bla ebda konflitti t'interess. F'konferenza tal-aħbarijiet li indirizzaw ix-Shadow Ministers Rebecca Borch u Ryan Kallus intqal kif kienet propju l-qorti tal-appell li jannulla tender għall-inċeneratur ta' 600 miljun euro. U dim dan Rebecca Borch staqsiet min huma dawk il-persuni responsabbli għal fatt li kien hemm konflitt ta' interess. Sitwazzjoni mhux l-ewwel darba li rajnija sess forsi l-inkompetenza tal-Gvern Laburista u din waslet għal miljuni ta' euro li nħlew matul l-aħħar snin. Dawn fl-aħħar mill-aħħar mhumiex flus ta' Roberta Bella, ta' Miriam Dalli, tal-Ministru Clyde Caruana u ma' flus tal-poplu. Allura, aħna x'qed nitolbu, x'qed ngħidu llum? Aħna rridu li min għandu jarfa' responsabilta jarfaħħa. Jekk le, ħankunu aħna bħala Partit Nazzjonalista li nieħdu l-passi li hemm bżonn. Ryan Kallus fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu snini proponi għal proġett ta' inċeneratur u kieku l-Gvern Laburista beda jaħdem favur dan l-inċeneratur ilu jopera għal dawn l-aħħar sentejn. Iżda miflok qed jażel jipprova jagħti tenders lil dawk tal-qalba pajjiżna għadu jarmi l-iskart fil-mata. Gvern Nazzjonalista Alternattiv iwiet number 1, level playing field lil businessmen. Illi ma' Gvern Nazzjonalista tista' serraħ rasek li jekk inti tibbidja l-tender l-aqwa proposta u l-aqwa waħda konvenjenti tirbaħ. It-tieni punt, l-ambjent tagħna jgawdi. Għaliex ir-riżultat ta' dak li qed naraw illum huwa snin moħlija fejn l-iskart sewwa wara li qalulna biex nifriżawh, sfortunatament ħanibqgħu narmuh fil-matab. Kristin Mamo għal Net News.